Żewġ irġiel u mara ġew arrestati wara rejd mill-Pulizija ta' kontra droga f'residenza li tinsab fi triq Mountbatten fil-Blat tal-Bajda. Ir-residenza tinsab ftit bassibot mill-iskola ta' St. Joseph. Kien għal-ħabta ta' 7:30 tal-ħamis filgħaxija li numru kbir ta' uffiċjali tal-Pulizija b'wiċċhom mammat u armati daħlu fir-residenza anke billi jużaw entratura oħra fl-istess blokka. Malli kisbu aċċess għal ġewwa bdew jistamaw sparaturi li eventwalment irriżultaw fit-tfieħ ta' gass bl-iskop li jkunu mrażna dawk fuq ġewwa. Kienu f'dawn il-momenti li bdew jistamaw ħsejjes ta' tkissir u tifrik inkluż taħġieġ hekk kif il-pulizija faqgħu xi bibien. Dan fl-istess waqt li fl-inħawi beda jinstema' għajjat, inkluż oħroġ. Fil-post kien hemm bżonn l-assistenza tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili li deru deħlin fuq ġewwa permezz ta' fire extinguishers kif ukoll backstractor bl-iskop li jtaffu l-foga li kien hemm fuq ġewwa. Uffiċjali deru wkoll jużaw chainsaw biex kisbu aċċess għal xi kmamar anke għaliex jidher li dawk arrestati qatt ma kien ikollhom kuntatt personali mal-klijenti tagħhom. Fil-fatt, l-ewwel investigazzjonijiet juru li dawn kienu jgħaddu droga minn wara speċi ta' counter daqs li kieku kienu qegħdin f'xi ħanut. Bekk huma kienu jkunu mbarrati u moħbija mill-klijenti tagħhom. Jirriżulta wkoll li anke fost ir-residenti kien hemm suspetti li kien qed jiġri xi ħaġa li mhux normali hekk kif kienu dejjem jaraw in-nies deħlin u ħirġin mill-istess residenza f'kull ħin tal-ġurnata, inkluż fis-satra tal-lejl. Fil-fatt mill-post il-pulizija deru ħirġin b'diversi pakketti u basktijiet li allegatament kienu mimlijin bid-droga li kienet se tkun traffikata. Min informazzjoni li għandna, wieħed mill-arrestati huwa suspettati li kien involut fit-traffikar ta' droga li kien għaddej fil-Marsa sa ftit ġimgħat ilu. Madankollu dakinhar huwa ma nstabx fil-post iżda baqa' jiġi segwit mill-pulizija sakemm illum inżamm arrestat. Net News huwa infurmat ukoll li dan mhuwiex l-ewwel rejd li sar fl-aħħar snin fl-istess residenza.